Il-partit jieqpa' sod skont kemm jitħadnu l-valuri mill-membri tiegħu. Kliem l-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia waqt żjara li għamel il-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Laburista fl-uffiċċju tiegħu fil-bini tal-Parlament il-ġdid. L-Speaker ħal okkażjoni biex ifakkar fil-kontribut kbir li tal-Partit Laburista lis-soċjetà tul is-snin. Ma naqas milli jsemmi lil Peri Domintov li ddiskrivih bħala ikona li instiga numru ta' affarijiet li jagħmlu differenza fil-pajjiż bħal paga minima, il-livell tal-maternità u servizz tas-saħħa b'xejn. Farrugia qal ukoll il-Partit Laburista naqqax il-pedamenti għal pajjiżna biex ikun indipendenti u sovran. Fid-dawl li din iż-żjara saret fil-bini tal-Parlament il-ġdid, il-President tal-Partit Laburista Daniel McAuliffe qal li lil mill-bini wieħed għandu jħares aktar lejn l-iżvilupp u kif jopera l-Parlament. Irrimarka b'sodisfazzjoni l-fatt li l-bini l-ġdid ġab miegħu wkoll ċertu bidliet fis-sistema bħal mezzi differenti ta' kif il-pubbliku jistgħu jsegwu aktar dak li jkun qed jiġri fil-Parlament.